Mill-aħħar ta' dan ix-xahar, il-proġett pilota tas-separazzjoni tal-iskart se jiġi estiż fl-Ibliet u fl-Irħula kollha Maltin. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li dan huwa pass kbir il quddiem sabiex f'pajjiżna indaħlu l-ekonomija ċirkolari. Huwa saħaq li ammont sostanzjali tal-iskart tal-Borża Sewda huwa skart organiku, jiġifieri skart li ġej mill-ikel, u meta mormi fil-landfill ħall impatt negattiv fuq l-ambjent. B'din il-miżura minn pis l-iskart organiku se jibda jitqies bħala riżorsa. Hemm qafas leġislattiv illi qed jiġi lonċjat flimkien ma' dan il-proġett li qed jagħmilha obbligatorja sa lil dak li jkun jissepara l-iskart organiku. Naturalment, meta inti jkollok liġi li tobbliga xi ħadd jagħmel xi ħaġa, jkun hemm pjena korrispettiva. Imma għall-bidu mhux se nimxu bil-frosta man-nies, se nagħtuhom ċans jidraw is-sistema. Allura għall-bidu se waħlu stickers fuq dawk il-boros li jkunu qegħdin hemmhekk mod illegali. Il-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Tonio Montebello qal illi sa issa permezz tal-proġett pilota inġabru 8 tunnellati ta' skart organiku, bin-numru mistenni jirdoppja sal-aħħar tas-sena d-dieħla. U spjega kif minħabba li l-iskart organiku jitħallat ma' materjal ieħor tal-Borża Sewda la darba jiġi proċessat ma jkunx jista' jintuża aktar. Però mbagħad il-kompost li kien jibqa' fl-aħħar peress li jkun ħareġ il-Borża Sewda u l-Borża Sewda jkun fiha kontaminants u affarijiet oħra bħal merkurju, kadmium u heavy metals, ma tistax tużah bħala kompost fil-ħamrija għax inkella għandek ir-riskju li dawk il-materjali jmorru fil-food chain. L-Inġinier Montebello spjega kif sa issa tqasmu 60% tar-reċipjenti u boros apposta għal dan l-iskart li ħallu ferm inqas impatt fuq l-ambjent. Fisem l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava laqa dan il-proġett, iżda talab għal iktar infurzar fil-lokalitajiet. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li l-leża se tqabbad aktar uffiċjali tal-komunità biex jassistu fl-infurzar u għatem jispjega li persuna teħel ċitazzjoni għax triti u li Malta ma tistax tibqa' tittollera persuni li jarmu l-iskar tagħhom barra triq.